Wara 5 ġimgħat ta' fernezija li fiha l-Gvern għala xieren ta' toroq madwar Malta u Għawdex f'eżerċizzju biex jidher qiegħed isir ix-xogħol lejlet l-elezzjoni, il-Ministru Ian Borg issa m'għandu l-ebda idea ta' kemm se jsiru toroq ix-xahar li ġej. Turija ċara kemm din kienet biss mossa ta' Kastilja ħalli fl-aħħar ġranet qabel il-vot tal-Kunsilli ikun qed jidher li għaddej ix-xogħol. Mistoqsi minn Net News, il-Ministru tat-Toroq ma kienx kapaċi wieġeb kemm se jagħmel toroq matul ix-xahar ta' Ġunju u baj jikkwota biss l-ammont ta' toroq li beħsibu jagħmel il-Gvern tul din is-sena. Bħala ċifra ta' kemm saru toroq qabel l-elezzjoni u kemm ħajsiru issa wara l-elezzjoni f'Ġunju għandek xi forma ta' ċifra? Spjegajtlek, l-elezzjoni ma kienx xi barometru jew xi punt tatlu jew tal-wasla. Għalkemm bqajna nagħmlu domanda diretta sabiex il-Ministru jagħtina ċifra eżatta kemm se jsiru toroq ix-xahar li ġej, Ian Borg baqa' jaħrab milli jwieġeb.